Jien naħdem fil-qasam tal-martar tliwi. Meta il-pazjent ikun marit serjament b'dil kondizzjoni jkollu bżonn il-lajnuna tal-magna biex jibqa' ħaj. Donaturi hemm żewġ tipi ta' donaturi. Tista' tkun donatur wara l-mew tiegħek. U jista' jkun donatur waqt li d-donatur ikun għadu ħaj. F'dal-każ huwa l-kliwi biss li jista' jagħti ovvjament. Pazjenti li qed jistennew kilwa hemm madwar 100. Imbagħad hemm madwar 20 pazjenti ieħor qed jistenna kornea. Rigward pazjenti li qed jistennew qalb, fwied u pulmun, dawk jingħataw barra fejn jiġu trapjantati f'isptarijiet speċjalizzati barra minn Malta. Ili naħdem f'dal-qasam il-fuq minn 37 sena, rajt pazjenti ta' kull età. Ovvjament ifhimni jimmotivak li tagħmel xi ħaġa għal dawn il-pazjenti għax taf dawk ħajbqgħu rassenjati għal fuq il-magna, allura kemm jista' jkun aħna nippromotjaw organ donation u kif qegħdin ngħidu, ġifieri tista' tkun donatur jew wara mewtek jew inkella tkun donatur matul ħajtek.